Hello, Luka unek nilqawkom għal podcast ieħor ta' Bla Mistħija, podcast mill-MGRM fejn qegħdin niddiskutu s-sesswalità u l-intimità b'mod apert, b'mod miftuħ, kursitajiet u mistoqsijiet dwar il-komunità tagħna u forsi mistoqsijiet li qatt ma staqsejna qabel. Illum jgħadu magħna Alex u Anna. Nilqakom għal podcast kif intom, kollox sew? All right. All right. Tajbin. Alex, ma kellekx ħafna biex titravelja biex tkun għaw, x'naħseb inti taħdem hawnhekk stess sewwa. Issa din naħdem ma' MGRM. Id nafu jekk Alex, x'tagħmel inti? Mela, Alex, għandi 36, naħdem għal MGRM, nieħu ħsieb isu il-function ta' dar il-qawsalla, u mod personali wkoll qed nistudja bħalissa masters fis-soċjoloġija. X'ġmien, u proset immens tax-xogħol tiegħek fuq dan il-qawsalla li m'għandux ħajja benefiċċji il-pajjiż għal ħafna snin. Anna, lovely to meet you. Ejdi da xejn dwarek, Anna. So, għandi 34 sena, naħdem bħala veterinary full-time u bħala sedha l-istudja bachelor's degree for social work. Veterinars, mal-animali. Li mu mal-animali favoriti li ġejdu Tates. Tates? Għandek tates tiegħek stess? Le, bħalissa m'għandi xejn. Bella, taħdem għal taħdem. Naħdem ħafna mal-tates, nejn ħafna l-istrejz ukoll fuq ix-xogħol għax sfortunatament jiġu ħafna, imma personali jiena ma nżomm xejn. How beautiful. Xogħol brillanti ukoll qed tagħmel masters fis-soċjoloġija. Bachelor degree. Bachelor degree. Dawra għor it-tnejn li jintom fl-istudi illi qegħdin tagħmlu. Anna u Alex, it-tnejn jintom ta' persuni trans. U llum ser nkun qed niddiskutu daqsxejn l-esperjenza trans u kif l-esperjenzi tagħkom, il-meġja tagħkom, ħsibijiet tagħkom forsi qed naqsmu ma' semmija tagħna illi min jaf l-impunt tal-ġurni tagħhom qegħdin nistgħu nispiraw naqtaw kuriżitajiet, però anke forsi nindirizzaw aspetti ta' interess li għandna bżonn niddiskutu. Ovvjament bħala persuni trans, kull persuna queer ser ikollha dak il-mument ta' forsi coming out, ta' awareness, ta' realizzazzjoni, però bħala persuni trans ninsewla kien hemm transition, kien hemm perjodu ta' transition. Nixtieq ħafna li biex nsiru nafukom, tgħidu li daqsxejn fuq l-esperjenza ta' transition tagħkom. Illum qegħdin hawn qudiemna qawwa kbira titkellmu fuq l-esperjenzi tagħkom, però kelli nieħodkom lura għal forsi meta bdiet dik il-transition u kif dik il-persuna illum tirrelata mal-persuna ta' li qiegħda bil-qiegħda hawnhekk qudiemi. Ara, kienu jibdew jiġuna ħafna ħsibijiet meta kont qisu bejn 8 snin, imma għal dak iż-żmien ma kontx naf xi kienu jfissru hekk. U bażikament ħriġt ta' persuna trans femminini jisu xi sentejn ilu. U li nista' nikkomment huwa fil-perjodu ta' transitioning jisu jibqa' għaddej. Mhux xi ħaġa li għandu bidu u tem. Jibqa' għaddej ħafna, dejjem issib qisu xi ħaġa aktar to improve qatt ma tkun sodisfatta 100%. Allura dejjem hemm qisu dik il-ġibda għalija. Diffiċli, nista' ngħid. Kien diffiċli ħafna għax hemm ħafna transitioning għal soċjali li biex toħroġ il-familja, sħabek ta' fuq ix-xogħol. Hija perjodu daqsxejn. Semmejt li huwa moment diffiċli u perjodu kbir diffiċli u interessanti li anke għamin jibda jifhem x'ġifieri hija transition u dan naħdmu fih bħala mhuwiex proċess mhuwiex ġimgħa mhuwiex xahar mhux sena, però huwa proċess li Eżatt, huwa proċess li jibqa' se jibqa' għaddej. Li kieku kelli nistaqsik forsi fil-bidu tal-proċess, proċess li huwa għaddej bħalissa, kieku kellek taqsam miegħi esperjenza jew memorja li titik pjaċir kbir minn dan iż-żmien kollu. Kemm forsi memorja jew mument illi kelli ħafna eċċitament biex nitgħallem il-makeup u nbiddel il-gwaddarobba. Dak l-aktar li kelli eċċitament. Imma qisu fil-bidu tant kemm ikollok eċċitament li tmur ħafna qisu għal ħwejjeġ li mhix normali li tara fis-soċjetà allura jkunu vera extravagant, kuluri jgħajtu ħafna affarijiet hekk. Biżmien jekk kalma u tibda tiġi aktar qisu tilbes kif tgħid aktar matching. Sewa,
So, less making a statement u aktar tipprova blending rather milli you know tispekka isek stella. l-idea tal-statement huwa importantissimu. Il-make-up, interessanti li dik il-ħaġa semmi. Xtaq. I mean, u ħaġa li vjaret li tagħti ħafna validation għall-identità tiegħek li jekk inti ħierġa bħala persuna transfemminini. I mean, il-makeup huwa ħaġa li s-soċjetà ippuxxat ħafna fuq nisa, allura fuq essenza ta' beauty u affarijiet. Allura jisu dejjem ħajka li dik il-ġibda li, you know, okay, jiena femminini minn għandi bżonn kaxxa makeup. Sewa. U tibda tesplora ħafna. Jiena kont bdejt meta kont żejra x'kont dejjem jogħġbuni l-eyeliner, dwiefer u affarijiet għaw minn ma jkun qatt ma mess lapes tal-eyeliner f'ħajtu allura. Kallek ħafna riċerka. Il-preparazzjoni kienet ħafna riċerka. YouTube guides. Ma interessanti li dak l-element kol. Ej. Tak biġi. Alex, għandur lejk, il-transition tijak. Jiena u koll naqbel manna ġifiri li transition kienet vera diffiċli. Għax jien nibqa' ngħid anke jekk tgħix fl-iktar soċjetà li taċċettak u hemm informazzjoni, inti xorta qisek għandek problema miegħek nifsek ma' ġismek, so anke jekk tgħix ma nistax ngħid li kelli xi problemi kbar minn familti mill-università x'dak iż-żmien kont nagħmel BA, dat ngħidu xi 9 snin ilu. Alright, nammetti li 9 snin ilu ma kienu informazzjoni kważi ta' xejn. Ġifieri jien dak iż-żmien kont niġi Rainbow Support Service tal-MGRM, imma nies ma kienu ħadd f'persuna waħda niftakar ġifieri. Imma it-transition vera diffiċli hu. Ġifieri once li anke trid taċċetta li persuna trans. Iva, dik hemm. U ġifieri mela l-ewwel li taċċetta dak is-soċjetà inkollu taf kif persuni trans jew inviżibbli jew xi ħaġa ħażina. So inti tgħid jiena parti minn dal-grupp sort of il-ħaġa l-oħra li mhix xi ħaġa li tista' taħbi, mhux meta tkun is-sesswalità gay jew bi jew whatever, jekk trid taħbiha tista'. B'xi mod. So naħseb l-iktar ħaġa diffiċli kienet li naċċetta li nnifsi u li naċċetta li għandi bżonn għajnuna. Għax jien persuna hyper independent, ma nħobbx nsaqsi għall-għajnuna. Le. Iġri dik kien proċess importanti li nitgħallem li isma' għandek bżonn l-għajnuna, mort għand ir-Rainbow, kelli nagħmel coming out ma imma l-ewwel darba li bżaqta konti qed niftakar ma' sħabi tal-graffiti, u konna fil-kamra tal-graffiti qed bnej minnhom, u qegħdin nitkellmu ħafna fuq il-ħajja u x'ħajamlu la jikbru hekk. U jien niftakar l-ewwel ħaġa li ma kellix iċ-ċans niċċensura lil nnifsi. U għedtilhom jien nixtieq nbiddel ismi Alex u jien naħseb persuna trans. U ma tipo ħarsu lejha qalu li about time tipo. U jien tipo wow, u toqgħod tħares lura. Niftakar, din nsemmija ħafna, meta kelli xi 8 snin, kien hemm kont nistenna l-privat. Ma nafx jew spiċċa nsejt id-dettalji, imma kien hemm dit tifla u qalt li inti tomboy. Mhux biex tajjarni, komment. Naħseb 8 jew 9. Meta ommi kienet iġġelni mur il-privat tal-Messi, vera kont nobod. Tal-Malti. U għettina xieġifiri jien tomboy. Disgur xaħat spiegaħila xifem dak iżin. Għat li immaġina litra W. Għat li jiena pink, roza tijaj kolla, għalt li tijak nofsa blu u nofsa roza. Tilara jien vera naħseb, u daqsek speċatan konversazjoni jimmort id-dar jimmort id-dar taħħa. Imma bdej għat nirrifletti kif ta' madwari. Daw l-affarijiet kienu ġajja rawhom. Just jien ma realizzajċ għax, mux għax jien għafem għax ma kellniex informazzjoni ju. Kif tista jisa tkun taf int minn int jek qasbissem klim għal dak li jint. Ġifiri, la transition. U fuq il-topik tal-lum u kol niftakarni f'tal-linja mill-università ħammur id-dar u bdejt ngħid. Jaf qatt ma jkolli partner, imma transitioning ħanamilha għalija. Għax fl-ħamil aħħar ġismi tiegħi u jiena rrid inkun komdu f'ġismi, u mbagħad jekk ħadd ma jrid joħroġ miegħi jagħmlu li jridu. Imma niftakara ċara dik ta' dating. L-attitudni tiegħi l-istess ħaġa, like ma importanix jekk kieku kelli nagħmel ħajti waħdi u kieku kelli mmut waħdi. Laqwa li jiena qed ngħix ta' min jien. Għall-kumdità tiegħi daqshekk.
qed isemmu ħafna affarijiet mill-isbaħ u lemma kunċett naħseb li iktar importanti li bħala persuna kurjus sewwa li qed barra minn hawn. Kważi qisni u nafkom x'mod tnejn li intom, però għaw sa' kien għakman jettu li t-nejn kienet vera diffiċli, u naf l-esperienza kwir ġenerali mux tkun diretta u faċli, l-esperienza trans miex tkun l-iktar diretta, pero ovvjament, nisma minn ser titkellmu l-ġurnata ser jaraw persuni b'saħħa u qawwa enormi li mhux tal-li għandkom saħħa għalkom infuskom anke minn dak li qegħdin taħdmu, dik saħħa qiegħda hemm għal ħaddieħor. U naħseb interessanti li we start digging into mela allura għalfejn kienet daqshekk diffiċli. Naħseb diġà il-fatt li qed inħarsu lejn din it-transition bħala mhijiex bħala dik il-ġimgħa jew dak il-mument, però bħala xi ħaġa ħafna ikbar. Ħaġa li ma tistax taħbija pereżempju wkoll kunċett mill-isbaħ li it separates itself from just anybody else's coming out experience. Kurzità din li sa naħseb fuqha, kont tafu nies trans meta kontu żgħar. Qabel ma beda dan il-transition period? Le, għatma kont tajt first month. Le, l-DIT dak iż-żmien kienu 90s, early 2000s, fejn beda jkolli l-ewwel id-dijat qisu ta' x'inhu bi, x'inhu gay. L-idea ta' trans dak iż-żmien huma nies in prison, l-nies li huma fil-ħabs, u li jkunu punks u affarijiet hekk kienu jgħidulhom dak iż-żmien, u l-affarijiet li tara fuq l-internet. Imma in reality fil-verità tal-gvern minn isma' dwar jew hekk ma tantx interessanti. Jiena qabel li kont jisni bdejt nikkwestjoni lil nifsi, meta kont il-ħajja iva kien hemm persuna trans, vera famuża minn nsemmija l-Karli Naudi. Għaddit li minn moħħi li mbagħad tipo jekk hemm trans mara hemm trans raġel. Taf qatt għaddit li minn moħħi ġifieri qatt. Bħala trans irġiel qatt, ġifieri matul dawk is-snin, sakemm ġejt Rainbow Support Services u kienu kellmu xi ħadd jekk inkun xi rid jiltaqa' miegħi. U kont iltqajt ma' dil-persuna. Imma ġifieri that's it. Fil-fatt konna bdejna jisu qasnaf kif beda dal-grupp, għamilna grupp konna anke fuq Facebook ma jistax isibuh in-nies ġifieri. Imma konna xi ħamsa dak iż-żmien immaġina. Ħadd isib naqra li xulxin isma' jiena bħalek ta' jien hekk x'rid nagħmel transition u ngħidu qas jien ma naf u llum il-ġurnata qegħdin xi 105, 110. Imma ġifieri ngħidha 9 snin ilu. Mux taqsek il-bot, mux taqsek il-bot, għalix. 10, insomma. Il-lami, huwa really interesting. U kol, kif forsi dak il-meta kontu iżar dawn jisu role models għadu għalli ġib ħafna pressure il-kalma role model. Ma kienu ġem, kontent li ismakom il-lum, jistan għaristaj l-esperienza ta'kom jispiraw ruħom b'xi mod, pero Alex inti semmejt id-dating. U naħseb hija ħaġa interessanti li nibdew nitkellmu daqsxejn fuq għal-fatt illi it is in everybody's journey the most automatic thing it-tali issa qed joħroġ mat-talin. Hemm pressures li jiġu mill-esperjenza tagħkom trans li jimpattu il-ħajja tad-dating tagħkom. Ma nafx skont x'persuna inti, għax jien naħseb kulħadd għandu qisu dik il-pressure li hu rid ikun f'relazzjoni tkun ma' xi ħadd, jekk m'iniex f'relazzjoni ma' xi ħadd is-soċjetà ħadd ħares lejja b'ċertu mod u affarijiet hekk. Jien as-saċ minn naħa tiegħi ma tantx għandi dik in-need, vera persuna indipendenti. Għalhekk spending, nħobb nqatta' ħin minn innifsi, l-long time tiegħu vera, on top. Bħala dating. Ma nafx, qed ikolli esperjenza naħseb ta' tipika mara. Okay. Xejn jiġi f'dak l-aspett li huwa validating u disappunt ukoll fl-istess ħin. Għax fl-istess ħin, minn naħa inti persuna desirable, hemm nies iridu joħorġu u għandhom interess fik u hekk. U minn naħa l-oħra l-interess tagħhom huma ħaġa waħda. Okay. Allura this is what you mean meta tgħid esperjenza tipika li toħroġ ma' tipika mara. Eżatt, naħseb ħafna minn nisa jgħaddu minn dell-esperjenza u jittantom l-irġiel u ħafna mid-drabi l-ħsibijiet tagħhom huma ħaġa waħda biss. Allura tipo minn naħa qisha li ħatoġbok li inti almenu persuna li
xaħat tirit, inti desirable, m'intix persuna kera, lost hope or whatever. Imma minna l-oħra wkoll li tipo n-nies jarawk qisu ħaġa waħda biss, l-oppost jarak ċertu ċertu daw. ċertu dehumanization. Eżatt, allura tipo ma tħossok daqshekk umana, tħossok daqsxejn aktar ftit repulsed ukoll li ma tantx ittina kuraġġ li. Go out, to put yourself out. Eżatt. In dating. Alex, ma nafx esperienza tiegħek x'inhi? Jiena, ovvjament naħseb hemm l-element ta' passing li jidħol ħafna f'dan l-element ta' Spjegali daqsxejn x'inhu pass. Il-passing huwa meta persuna trans, jekk tara fit-triq ngħidlek, mhux ħadd induna l-persuna trans. Per eżempju jien jekk tarani ħafna mid-drabi n-nies jaħsbu jiena twilit raġel qas dilhom minn moħħhom li jiena trans. Issa ovvjament fejn jidħol id-dating hemm aspetti differenti. Jekk ħadd iddejti għal xi ħadd li ma jafekx, dejjem hemm dak l-outing. Isma' jiena u nibdew bl-istorja. Hemm min mhux ħajkun jaf xi ġifieri, hemm min mhux ħajkun irid jirtaqa' miegħek darbtejn, hemm min all right. Hemm mbagħad l-element ta' jien naf tkun persuna trans u bi jew gay pereżempju, so ħadd innaviga Grindr. Issa mill-esperjenza tiegħi qisu xi ħaġa negattiva u le, qisu kif qed tgħid inti. Ħafna nies jafu xi ftit fuq trans irġiel, però l-informazzjoni tiġi mill-porn. So l-idea tagħhom ta' raġel trans u xa tagħmel miegħu fis-sodda biss. So naqgħu hemmhekk bħala oġġett sesswali u full stop. Li minnaħa tgħid ara jafu x'inhu raġel trans ma rridx noqgħod anzi nispjega x'inhu li tkun raġel trans, però mbagħad ħanaqgħu dejjem fl-element ta' porn. Issa hemm min ikellmek b'mod uman u tkompli miegħu u hemm min blok. Għax nuqqas ta' edukazzjoni galor. 90% blok. Oh my gosh. U l-blok qed ngħidu. Li jien nibblokka. Eżatt, jien. Le, huma jibqgħu jittantaw. Huma jibqgħu jiġru jittantaw bil-mistoqsijiet u tipo xalajnhom għax kemm jekk xeddin ikunu offiżi jew le. Allura bil-fors tipo U dawn il-mistoqsijiet, ġifieri, qegħdin jiġu minħabba din il-persuna li qed titkellem miegħek m'għandix esperjenza tal-esperjenza trans. Li ħafna mill-impressjonijiet li għandhom qiegħda online. So, jew forsi minn xi sex worker, xi ħadd forsi minn xi OnlyFans jew hekk, jew TikTok ukoll li kien hemm ħafna fejn juru nisa trans li huma vera Barbie and bimbowish li alright, m'hemm xi ħażin li tkun hekk imma it's not the norm. U mbagħad hemm misentandi l-porn ukoll. Il-porn naħseb jien jaffettwa ħafna, almenu minn naħa aspetta tal-irġiel, taffettwahom ħafna ta' fuq l-idea ta' persuna transfemminini x'inhi. Sewwa. U interessanti li kienet il-mistoqsija ta' meta konna żgħar jien naqsam eżatt l-istess esperjenza magħkom, ma domt ħafna ma dak mal-persuna trans tiegħi, u l-partner tiegħi issa huma trans. Kienet esperjenza kbira fejn għandha ħafna mistoqsijiet minn xerti x'ser nistaqsihom ma' din il-persuna li kont iltqajt magħha kien kelli 20 sena. Ħafna mistoqsijiet minn xerti mhix ser ngħidhom bil-mod it-tajjeb, mhix ser nweġġex mhux l-opinjoni mhix missjoni tiegħi li nweġġa ovvjament. Però imma hemm differenza għax il-mistoqsijiet tiegħek ġej minn post ta' kurżità, mhux minn post ta' oġġezzjoni. M'għandekx goal fejn int fl-aħħar li trid tużani jitwarrab nilhem. Għax fl-aħħar mill-aħħar hekk ħajġri ma' ħafna min-nies. Jekk hemm xi ħadd li huwa vera kurjuż, jien ma jimportanix kemm inti forefront bil-mistoqsijiet. Għandek bniedem uman huwa kurjuż minnu nnifsu, annimal kurjuż. So mistoqsijiet ħajkun hemm. Eżatt. U jien ma jimportanix li don't worry, ask u nipprova nirrispondi kemm jista' jkun. Imma l-aqwa li ġejja minn post li huwa genuine, onestament u post ta' kurżità. Mhux post li fejn inti għandek goal, trid tlaħħaq dak il-goal u mbagħad jiena daqshekk. Sorry fil-post really beautiful way to put it. Jiena qisu tbeżżani naqa' dan il-kunċett ukoll għax let's face it, jekk qegħdin fuq dating app, jiena ma jkollix ħabtit noqgħod nispjega lin-nies. Għalhekk. Ħankun onest. U konstant. U konstanta, xiġifieri trans, ġina isma' rajtu l-profile, ħafna iva naf x'inhi u tkompli l-konverzazzjoni forsi tmur date le whatever. Moħra le xiġifieri, u jiena
taf kif tkun qiegħed naqra sija fuq dating app ma jkollokx biex toqgħod tispjega l-ħin kollu, ġifieri ma tkunx qed tidher rude. Min-naħa l-oħra tgħid kemm hawn nuqqas ta' informazzjoni hu. Dik l-iżjed. Jisni L-information. l-information. Intom attivisti kol maħna għedin naħdmu biex situazzjoni titranġa, unek għedin nitkom fuq ħajn personali ta'kom, li kontinuament għedin tiġu affaċċjat jekk hemm dera jsir kemm maggjoranza jew lack of questioning, illi qiegħda tiġi ħajn personali ta'kom. Ekku, it's tiring naqra ħanejdu mhux ħamel xi drama, ta' ma jekk toqgħod tirrifletti fuqha kien hemm momenti fejn vera trom isma' Google is your friend għax taf fit meta flaxija ma xabit noqgħod nispjega. Ankun onest, anke a bit tiring. Ekk hemm ċertu wkoll isu expectation minn Grindr. I mean, jiena dħalt fuq application li hija speċifikament magħmula għal dat tip ta' komunità, dat tip ta' demografika. Kif jista' jkun inti persuna li tikkwalifika ġed id-demografika u għandek daqshekk nuqqas ta' informazzjoni? Allura jien dik naħseb li żdiet xokk li kienet għax tipo minn persuna straight, all right, xi ħaġa li I expect li mhux ħajkolhom dik ħafna mill-informazzjoni, minn persuna, gay u xi ħadd li huwa interessat f'nies trans. Nimmaġna li jagħmlu ftit riċerka minn qabel. Xi ħaġa. Almenu xi ħaġa kif tgħid nipprova jġib ftit informazzjoni, kif jien ħan approachja persuna trans, ħalli almenu jkolli iżjed ċans noħroġ miegħu jew magħha. Imma xejn, il-komunità qiegħed illi dawn il-konverzazzjonijiet l-ewwa tabu, però lanqas huwa minn aspett ta' dehumanization jew forsi anke fetishization. Fejn li posta kollox hemm, però il-konverzazzjoni ta' komunità tiegħek qabel minn tagħmel dan il-pass fejn qiegħed. So it's really interesting to question. Alex, ktar min semmejt il-passing u semmejt kif l-esperjenza tiegħek min jarani ser jassumi forsi illi jena turi traġa, per eżempju. X'riski hemm għal forsi għal min il-passing hija xi ħaġa illi hija jew importanti għalihom, jew inkella jistgħu ħarsu lejn persuna trans b'mod differenti. U għala qed mistoqsija persuni punti differenti ta' transizjoni tagħhom, forsi relazzjoni tagħhom ma' ġenru jew relazzjoni tagħhom mal-passing is a spectrum. It might be changing, going in a different way. Kif nindirizzaw situazzjoni bħal din, ma nafx tagħmel sens mistoqsija, għaliex hija xi ħaġa li tinkwetani immens. Li nista' nikkommenta darba kelli konverzazzjoni ma' persuna trans, hija trans femminini wkoll, imma mhux qiegħda fuq il-hormones. Okay. U li qalt li ma naħsibx li nikkwalifika bħala persuna trans, imma jħossni bħala femminini. U għed tal-għala ma tikkwalifikax bħala persuna trans. So għalt lex mux għadu fuq il-hormones. So jien naħseb hemm ħafna stigma li tipo jekk ma niderx eżatt binary bħala mara jew raġel mela jien m'iniex persuna trans, jekk mhux qiegħda fuq il-hormones jew mhux qed nieħu xi testosteron jew xi ħaġa, mela jien m'iniex valida jew validu biex nikkwalifika bħala persuna trans. Għalija hemm ħafna livelli ta' trans u skont il-personal preferenza tiegħek. Jien pereżempju għalija nixtieq lil qudiem inkun aktar bħala nidher bħala aktar binary female. Imma ma jfissirx li kulħadd li mhux jidher bħala binary female mhux trans. Ma kemm hija xi ħaġa importanti li semmu. Jiena wkoll nara kif nara fija nnifsi ovvjament, jekk jien ħossi bħala raġel trans, ovvjament irid nidher bħala raġel. So fiżikament. U dak kien proċess għalija wkoll li meta bdejt nħossni komdu mija jien nifsi tipo nidher raġel, nħossni raġel, I'm okay with who I am. Bdejt ukoll nesperimenta b'makeup pereżempju, dejjem mhux femminili għax xogħol nħossni ħażin taf kif imma isma' raġel jista' jagħmel il-lapes, jien vera jxraq lil-lapes pereżempju. Why not? Taf kif ġejn bad tibda la tkun komdu miegħek innifsek jisek toħroġ naqra minn dik il-kaxxa. U xi ħaġa li rrid ngħid fuq passing hija wkoll hemm element ta' safety fiha. Li ovvjament fis-soċjetà jiena naf li n-nies jarawni b'ċerta mod u forsi jirrispettawni b'ċerta mod għax dar raġel, jidher raġel bid-daqna. So inħoss li kieku ma kinux jarawni b'dal mod, forsi rispett kien ikun inqas.
U li kull jum in-nistem barra ma jarawnix bħala da twilet raġel, jaf ikun hemm element ta' diskriminazzjoni forsi. Għax nemmen li għalhekk ħafna rġil trans jisu maybe they have it a bit easier, għal fatt li ħafna minna bit-testosteron we pass. Jekk tara 20 raġel trans hemm probabilità li 19 minnhom qatt ma kont ħatejt li dawn ma twildux raġel, mentre forsi trans nisa naqas nies li they pass. So jiltaqa' ma' iktar stigma x'inti fajn is-soċjetà persuna trans. Mela once li you're trans, jaf ħassib nies li mhux ħajkunu so nice miegħek. Ikunu diġà għandhom id-dija. So vera, kien hemm elemenzjoni li inti tħossok safe ħafna jekk tgħaddi. It's such a dangerous thing as well, l-expectation ta' mela jekk jienet nistenna hekk mela inti għandek tidher hekk. U dik kienet vera storja interessanti għal fatt li anke persuna trans nifisha qed tgħidlek ma naħseb bid-definizzjoni li qed joħorġu biha naħseb jien ma naqax għax m'iniex qed nagħmel din l-azzjoni. La definizzjoni jinnarwa vera versatabbli. Hemm ħafna elementi ta' xi tfisser li tkun trans u hekk. So jien ma nemmenx li hemm, triq waħda li bil-forsi timxi hemm. Hija wiesa ħafna u tista' taqaf ħafna postijiet. U in an Instagram world where the image is just leading our entire world right now, nasib hija konverzazzjoni importantissima ta' anke mhux biss għan-nies li qegħdin forsi l-ewwel darba li qegħdin jiġu introduċuti għal din id-dinja u qegħdin nifhmu nifhmuha anke inwards outwards ta' il-komunità queer innifisha jekk m'għandniex inklusività totali ta' jiena persuna trans, imma stenna l-apparenza, inti x'inti tagħmel imma l-biology. It can be such a dangerous thing. So that is, it's interesting to share. U nasma anke fejtħol il-body image, jien neħejtu Instagram għax ma kontet naħli wisħin fuqu, imma bdejt inħoss li l-nifsi qed naqa' ħażin. Għax l-algoritm ovvjament kien ġiġib li nies oħrajn trans, u x'intibda tara ħin kollu daw trans irġiel, dak ċerta ġisem, dejjem istess ġisem u l-ħadd il-ġim automatikament ħażin. U nimmaġna li hija problema mhux għax għalija trans, għal persuni in ġenerali, kemm ħaddum tara l-istess ġisma jiġu idolati taf kif. Isu hemm kaxxa u blueprint ta' factory, kulħadd għandu jkun l-istess. Just ħafna elementi ta' fetishization. Spjegali daqsxejn x'inhija fetax tasib ġa semmejnija darba. Le, bażikament inti attrattat sessualment u sessualment biss għal ċertu kategorija. So, per eżempju, jiena so mhux l-istess bħal kink fejn per eżempju l-element jista' jkun hemmhekk u jista' jkun motion xorta xorta I can go through. Il-fetishization tiba dak l-element irid ikun preżenti. Allura ħafna mid-drabi qisha naħseb ċertu nies ġist għandhom attrazzjoni sesswali għal nies li huma trans imma naħseb tieqaf hemm minħabba peress li hawn ħafna images li qegħdin jiġu aktar pushed, idolized body, nies trans masculine li huma bodybuilding, six pack, muscles u affarijiet hekk. So li mhix vera, m'hemm ħafna dik il-push li naħseb tħalli impressjoni daqsxejn ħażina fuq nies li u xumma qegħdin jistennew minn persuna trans. U jekk din hija tara f'dinja online, dinja ħansejħela ma don't know if rightly so, din ta' fantasija wkoll, meta niġu għal actual human connections u qegħdin niġu dawn il-pressures u expectations, ċerti li ċertu vulnerabilità ser tkun hemm xi nistenna xi ħaġa, nistenna behavior, nistenna mod kif jew ġismek jew inti ser tirreaġixxi, u naħseb qed nifhem daqsxejn issa anke id-dehumanization li forsi tkellem naftit iktar. Għax imbagħad indirettament qisu hemm ħafna social pressure x'huma qegħdin jistennew ċertu affarijiet li mhux kull persuna trans jista' jirriproduċi. Jew interessata. Eżatt. Allura tipo, nerġu naqaf dak l-element ta' safety li tipo anke forsi xi drabi tkun fuq date ma' xi ħadd u forsi qegħdin jistennew ċertu affarijiet u ma tihomx. Sewa. Ir-reazzjoni tagħhom tista' tkun elf ħaġa. Jekk hemm xi ħadd hemm barra, forsi mistoqsija antipatika.
illi qiegħed jismana u mhuwiex xert persuna li ser toħroġ magħha u biex qegħdin hemmhekk għax ġenwinament hemm connection, għax ġenwinament qed narak bħala persuna umana li għandi interess fik. Jew inkella qed narak biss bħala fantasija. Forsi affarijiet tkellimtu fuq qabel jew esperjenzajtu intom stess. X'advice tagħtu? Vera ovvja xejn ikun interessati li qegħdin li you know qegħdin jittrattaw ta' oġġett. Għax ħafna mill-konversazzjoni ħad tkun relatata ma' sess. Sew. Persuna li jkun ġenwinament interessat ħajkun interessat il-ġurnata tiegħek kif marret, kif qed iħossok, l-interessi tiegħek, l-istress jippruvaw jgħinu, il-connection tkun ġenwina. Persuna li jkun interessat fik fis-sess għal ħajjarak forsi 4 darbit fil-ġimgħa u dejjem l-istess ħaġa, għall-istess affarijiet. Forsi toħorġu x'imkien imma fl-aħħar mill-aħħar l-istess ħaġa ħad tispiċċa. Allura naħseb qiegħda daqsxejn ovvja. Tkun hija daqsxejn ovvja fejn hemm persuna li hu interessat fis-sess u persuna li interessat ġenwin, ikun interessat fi bħala persuna. Ovvja, naħseb iktar ħaġa importanti li dak li jkun jafa xi qiegħed hemm, fl-aħħar mill-aħħar naħseb fuq l-ebż hemm miktub isma' what you're into. So jien hekk qiegħed hemm mal-hookups, ħajkun hemm ċerta lingwaġġ li ħajintuża. Issa ovvjament, jekk però m'hemmx, kif għadu tgħid, jekk kien persuna whatever trans jew le taf kif qed tfittex ċerta qed tfittex l-imħabba whatever, qed qiegħda fuq dating apps. Naħseb li il-lingwaġġ li jużaw il-persuni l-oħra minn hemmhekk ħadd induna isma' dal-persuna tikellimni għax vera interessat jew ġast qed jaqa' dejjem fuq l-istess suġġett. U naħseb xi ħaġa importanti wkoll li qisu nixtieq ngħid lin-nies barra forsi li huma trans jew li don't settle. Laqqas xejn. Do not settle, man. Aħjar toqgħod waħdek milli tmur ma' nies u toqgħod ma' nies ġast għax tibża li mhux ħassib xi ħadd ieħor. Taf kif? U naf li hemm ħafna pereżempju violenza domestika fejn tidħol koppji fejn waħda mill-persuni hija trans pereżempju. Ħafna. So, toqgħodux, like you're a beautiful person, għas jekk għas-soċjetà m'intix sabiħ jew sabiħa, ma ħaqqekx li tkun f'relazzjoni tossika, violenti. U din għal kulħadd mhux għal kulħadd. Għal kulħadd. Tissettiljawx. U għax inħossa nara taf kif u nisimgħu ħafna speċi it's okay, get out of the tree, oħroġ minn dik ir-relazzjoni, tagħmel sena single, sentej, mhix xorta, ħbieb ħassib, events ħassib, min jaħseb li qed waħdu għaw NGOs għawdex, LMGRM, Mark, kulħadd jagħmel l-event, ġifieri taf kif. U laqsem hekk kien hawn events hawn Malta u parties ħadd iltaqa' ma' xi ħadd żgur, ħadd ma ħajspiċċa waħdu. L-idea ta' self-worth ovvjament hija għax qed niddiskutu l-identità u vera l-identità personali bħala komunità trans, però definitely. U mhux kull relazzjoni ħadd tkun hekk f'wiċċek di mhix tajba lija. Imma looking back, ġaħan nitkellem mod personali, nħares lura ġifieri relazzjoni li kelli qabel ma fimx kollox kien ħażin, imma l-element li jiena trans naħseb qatt ma kien verament aċċettat mill-parti l-oħra. U dik kienet waħda mill-raġunijiet għal xiex apparti raġunijiet oħra li waqqaft ir-relazzjoni għax bdejt isni nippuxej lin-nifsi l-isfel tipo l-element kont naf ta' anke gut feeling jgħidlek li ma tistax tiddiskuti għax mhux tista' tiddiskuti imma x'ħad tgħidlek il-persuna l-oħra it's not what you need. Taf kif? L-aħjar kieku to put it simply huwa li tkun self-aware. Tkun aware għal-persuna u x'tib ta' lingwaġġ qegħdin jużaw madwarek u kif qegħdin jitrattak u inti tkun self-aware kif inti qed tħoss. Għax ġismek ħajreġixxi b'tal mod, imma aħna bnedmin li aħna konxi, allura nibbuttaw ħafna affarijiet just subconscious jew at the back of our mind u ħallhom jgħaddu. Tagħmlu x'hekk. Just kunu self-aware għal affarijiet għax eventwalment bniedem ħajjgħidlek. Forsi mhux direttament bil-ħal, imma body language u hekk ħajkun hemm. So li tkun self-aware fuq dal l-affarijiet huwa li żied ħaġa. Nitkellmu fuq dal l-affarijiet.
Alex, ħana ġana naqbis fuqek għax qed issemmi ovvjament l-esperjenza tiegħek ta' dating. Però inti persuna baj ukoll, am I right? Tefat pressures oħrajn jew inkella fetħ bibien oħra li forsi l-fatt li inti baj, hemm perspettivi fuq għaġa inti baj. Efer naħseb in ġenerali għaw noqqas forsi ta' informazzjoni ħanejdu hekk x'inhu min huma persuni baj, eċetera. Jiena li nifsi jisni vaniġi attratt tal-persuna. Issa ux trans, ux cis. Jisu taf kif l-intelligenza nara ħafna l-karattru tal-persuna, jisna qasna tikkax ux mara ma naħsibx li jisu ħallit iktar jisu kelli problemi ta' tant kemm għandi jinteressa ruħi f'affarijiet partikolari ħafna, jinna finħobb ħafna l-politika, ħafna l-attivizmu u hekk. Li f'Malta fem il-pool ta' nis zejra ħafna, naf kif probabli tkun ġaddejt jajta, jew. Ja l-oħta. Jew il-pool tan-nies li tkun available jew ma interessati f'dawk ċertu suġġetti ma tantx huma favur l-eżistenza tiegħek. Imma allura li kienu għalli nibri fuq di kanna. Id-disrespect, allura, meta nħarsu lejn, id-disrespect lejn, issa tkellimna fuq dating life and life out there. Kif ser noħorġu? Kif ser noħorġu minnu? Kif ser nibdaw nxu qoddim minnu? U jekk the community is targeted in some way, kif ser nibdaw nxu l-bot minnu? Għawnek diġa tajn advice il-persuni l-forsi fuq dating apps edin. Biex nimxu l-qoddim u rrid jinbidlu ħafna iktar policies, rrid ikram ħafna iżjed cultural acceptance l-aktar. Fejn edin għaxem l-element nixtieq immorru, cultural acceptance. Għadna daqx l-lura, għadna l-kumbattu, t-sana bħil battle għadna l-kumbattu, u fċert postiet ta' dinja sejrin l-lura, so. For sure. T-sana bħil battle. Bħala l-post fejn persuna li forsi mux intiza fil-komunità tagħna, tgħidlek għandkom liġijiet kollha, we're done, the work is done. Fuq li aspetti is the work not done? Soċjali, għax I mean, you can lead a horse to water, but you cannot make it drink. Tista tagħmel il-leġijiet, u nies ħajobdu dik il-liġi, imma ma jfissirx li ħajċettaw. Xorta qisu hemm, tmur fl-element soċjali, speċjalment jiena fil-bidu fit-transitioning li nibda noħroġ bħala persuna femminini fil-pubbliku, kienet pereżempju dik kienet vera diffiċli għax nies iħarsu lejk ċertu mod affarijiet. Allora qisu dejjem hemm dik ir-resistenza, dejjem ħassib qisu dik l-abrasion, kull darba ħadd taffaċċja xi ħadd fis-soċjetà tmur fil-ħanut pereżempju iħarsu lejk ċertu mod biex anke pereżempju biex nuża t-toilet x'imkien jew biex nirkab tal-linja jew xi ħaġa hekk dejjem qisu hemm dik il-naqqa ta' resistenza tħossha. Mhix dejjem ħadd tkun ġew iċ-check, mhux bil-forsi n-nies ħajgħaddu lek kummenti fiżikament jew hekk, imma dejjem tħossha qisha li hemm xi ħaġa li mhux qegħdin jaċċettaw fuqek. Wow. Bħala u bil-mod ħanibdew nagħmlu konverzazzjoni wkoll, però fuq f'dawn is-sitwazzjoni kif fil-linja mort fil-ħanut li tkellimna fuq qabel mill-aspett ta' kemm kienet diffiċli. Allora s-saħħa minn fejn tiġi? Li jisamek sentejn transition sewa. Li uffrix taħħal li Diki is-saħħa minn fejn? Minn fejn tiġi? Li tiġi fuq tal-linja u qed minn tiġi tħossok komda li tmort ma mhux qed komda. Ara ti ġas kienet aktar qisha bħala challenge għax dak iż-żmien kont għadni qisu friska. Allora ma kontx nafessax l-affarijiet li huma available għalija, servizzi, endocrinologist, affarijiet minn dawn. U kont qed nipprova napplika mal-Gender Wellbeing Clinic dak iż-żmien u kont qed nara terapista wkoll. U qalt li kien għaddit li xi kumment li fejn qalt li qisu jista' jkun li forsi ma jaċċettawx jekk mhux qegħdin jaraw ħafna effort ġejja minn naħa tiegħek li tkun femminini. So, isni ġejt challenge biex nibda noħroġ aktar, għax ġa moħħi kelli goal u nixtieq nilħu dak il-goal. Allura naħseb minn hemmhekk ġie ħafna li kuraġġ li nifsek li inti għandek goal u titkompli you want to achieve it.
So naħseb dak li vera pushjan li per eżempju nibda nagħmel transitioning aktar soċjali, nikkomunika man-nies aktar kif jiena, nilbes kif jiena, u affarijiet minn dawn. It's a super brave thing to do. So ċerti li t-sbira ħafna. Perseverance. Ħafna nies ukoll perseverance totali. Tifqa' sejra. Għalix, naħtijak, tipo, issa semmejt diffiċu semmejna ħafna u kol barriers u battilek il-leqt il-narsu kem punt zaħir, kem punt biru u lokali. Issa ħam minn fejn issiba, minn fejn tiġi? Jiena ma kellix saħħa l-bidu. Fil-fat, niftakani kont ngħid jien attivist fuq kollox il-Palestina u hekk imma kont ngħid fuq din mhu ngħid xejn. Fuq l-aspett trans. Fuq l-aspett trans, qed jien qatt ma ħankun b'saħħti biżejjed biex inkun attivist. Għax it's big thing u ma qas kont qed naċċetta. U mbagħad I was outed publicly. Oh, wow. Without your will. Le, outed, ġifina ma konċ out online, ma konċ out fil-pubbliku, biex kienet fuq il-medja kollha. U to be fair, ma l-ewwel post li ġejt tagged fuq Facebook qed ħalliha forsi saqsjatu każa jaraw żewġ persuni u mmexxu. Sa l-Parlament kienet marret, qed ngħid li kulħadd tiċempel u jibgħat lejn kelli ansjeta kbira għax inti tibda tara message request set ġejja tiegħi. Imma naħlef li lanqas messaġġ wieħed ma kien negattiv. Naħlifilkom. Qas wieħed. U messaġġi, u messaġġi fuq messaġġi. Dan messaġġi ġifieri, messaġġ ta' support. Għaxi, basikament dak kien hemm dil-protesta kontra nies Musulmani jitolbu San Pawl il-Baħar. U jiena u sħabi konna morna b'dal kartellum tipa ħallhom jitolbu sakemm u l-ħadd. U konna morna fuq Xarabank kien għadha Xarabank. U kont nafet jien jekk ħammur fuq Xarabank żgur ħejġi xi ħaġa, imma issa ħammur u jibatuli nies Kattoliċi, kienu batuli xi tnejn Musulmani, jirringrazzjawni speċi ta' għax-xogħol li qed tagħmel u li morti. Biża kbira xo intara dawk il-message requests. Imma d-nejf, u minn hemmet issa ħin. Is-saħħa tawilek in-nies. U bad aswaqaf, bad kienu kuntattjawni l-MGRM fil-fatt biex nivvolontari Pero, interessanti, nitqu kol, pero kellek dak il-moment li se tamar any direction. Importanti li kol nsemmi outing someone without their permission could be catastrophic. And it is illegal, eh? It's illegal by law. Fuq xi ħaġa li xtaqt insemmi fuq way forward. Żewġ affarijiet jiena lija. Bħala nistrans għandna nkunu, issa tgħidli għandi għalfejn immeħħen, nasma għandna nkunu iktar out b'dawn il-podcast, videos, għax jekk qasjien ma kelli l-informazzjoni, għawra tgħidlet minn snin ilu, imma nies li m'għandhom x'jaqsmu assolutament xejn ma' persuni trans, ma xajkollhom informazzjoni. So jekk l-ewwel persuna li ħajara huwa jiena u ħajjejt mistoqsija tgħidba x'kien jismek qabel, ikollha ftit intajru. Imma infemu mal-ġem, nisma' dik mhux mistoqsija li staqsiju bla bla bla. Eżatt. Ġifieri n-nies hemm barra ma tihomx tort fis-sens fi żmien ta' 8 snin il-kambjament kien radikali b'mod tajjeb ovvjament imma forsi nistem mhux forsi in-nistem barra mhux ilaħqu. Assolutament. Għax il-mistoqsijiet li tibqa' tisma' taf kif. Għax m'hemmx biżżejjed informazzjoni fuq dal-affarijiet. Ħafna minn nies semmina din jieħdu l-informazzjoni tagħhom minn X, TikTok, affarijiet minn dawn, u ħafna mill-informazzjoni li hemm minn alright vera tajjeb hemm rappreżentazzjoni ta' nies trans u hekk, imma ħafna mill-informazzjoni li hemm hija opinjoni ta' xi ħadd mhux affarijiet li ma kif. U speċjalment nies trans Maltin. Assolutament. Taf kif L-esperjenza tiegħek mhux se tkun bħal persuna trans. Bħal xi American Ohio, tipo, taf kif, aħna xorta morru l-festa u niċċelebra għal minnu interessat għal minn taf kif ġifiri l-esperienzi vera differenti. U naħseb it-tieni ħaġa hija wkoll li nies jinformaw naqra ruhom xorta. Speċjalment fejn jidħol dating, anke għandek mistoqsijiet, u ħanajdek pereżempju nisma' mal-partner sena u nofs. La kelli għalfejn nispjegalu xejn. Assolutament zero, għax ġa kellu okej tgħidli kellu ħbieb trans ma kellux għalfejn. Imma d-differenza hija kbira. Ma għasi jisajja ixu
So. Taf kif il-fat li jiena trans. That point, Kelli għalfejn nispjegalu, issa tgħidlu ovvjament bejn ikun nispjegalu ma fija xejn taf kif, imma jisu l-din persuni LGBT mhux biss taf kif anke ġenituri fis-sens jien naf it-tfal jistgħu jkunu gay, bi, eċetera, eċetera. Imrid tmur naqa' fuq Google taf kif, u tagħmel naqari anke għall-kurzità, anke fuq pereżempju YouTube tal-MGRM hemm dokumentarju fuq persuni trans għamilnieh xi 6 snin ilu naħseb. Ġifieri tajjeb. Importanti li nitkellmu fuq l-affarijiet, għax anke semmejt ma semmejniex u naħseb ma nistax nitlu fija f'dettall, però anke ġenituri ta' persuni trans esperjenza sħiħa ta' awareness, learning, relearning, re-getting to know your child. So ċerti li ħafna. U forsi ħanja barra ma tantx għandna x'da, anke il-partners ta' persuni trans, għax smajt nies li pereżempju il-ġenituri tal-partner ħadwa bi kbira li l-persuna qed toħroġ ma' xi ħadd trans. Jiġifieri hemm ripple effect jisu taf kif hemm ħafna nies involuti f'din anke fidħlu tfal pereżempju taf kif. Ġifieri hemm ħafna diskussjoni. U naħseb li qegħdin ngħaddu minn aħna huwa l-istess pa kif kienet għaddejja l-Amerika f'dak iż-żmien bdew abolixxew il-slavery. Ħafna nies dak iż-żmien li kienu qegħdin fl-Amerika pereżempju qatt ma raw bniedem iswed. Qatt ma kinux juru nies suwed fuq it-television. Jew fuq il-kartonini ta' Rockwell li kienu joħorġu f'New York u hekk. Nies bdew jaċċettaw nies suwed imbagħad xejn kien hemm aktar rappreżentazzjoni. Xejn bdew jidhru aktar fuq it-television, radios. Fil-mużiċisti kien hemm dik l-era kollha tal-jazz li ġennu għalija. Aktar ma kien hemm rappreżentazzjoni, aktar in-nies dew aċċettabbli fis-soċjetà. Affarijiet li ġraw minn qabel, I mean affarijiet li ġraw minn qabel u naħseb proċess ta' taħna bnedmin kif naċċettaw xi ħaġa li hemm bżonn ħafna iżjed improvement fuq biex tgħid li xi ħaġa li għandha tkun hekk, imma just fażi li ngħaddew minnha bħala umani. Naħseb li August nismakom titkellmu wkoll qisu hemm ċertu ċarezza ta' proċess illi forsi jekk qegħdin nippruvaw nifhmu imma kif jista' jkun għandna fi stat illi jien għandi jgħid qatt ma tajt persuna trans hawn Malta, kif jista' jkun għandna fi proċess li xi jistaqsi mistoqsija bħal dik. It is really interesting illi. Ara naħseb illum huma aktar esposti għal dan l-affarijiet billi mentri kont qed nikber jiena. So rappreżentazzjoni hemm u jistgħu jiltaqgħu probabbli anke fl-iskejjel u hekk kien hemm imma hemm bżonn aktar. Xogħol U hemm ċans tiltaqa' ma' persuni trans ma ndunawx x'inhekk tiltaqa' miegħi. Mhux ħadd induna taf Alex u Anna, verament napprezza illi fil-bidu meta bdejna dan il-podcast. Dan il-podcast tagħkom ukoll. Iva, l-ewwel wieħed. Congratulations! Imma staqsejtkom ħafna drabi ta' isma' jekk ngħidu jekk istaqsejkom mistoqsija li jew iskomda, jew li mhix tajba ejdula li will stop and we'll reverse it. U mhux biss you've been so kind with your words and with your embracing of it all. Imma għal folja issa naħseb għattajt bin sew ġol-komunità queer ma' ħafna nies trans fil-ftijaj u qrib immens. Samt ħafna affarijiet nejn naħseb tagħmlu ċarezza kbira. ċerti li hemm li sembra li għadhom fil-bidu ta' din il-ġerni, din il-miġja, illi m'għandix dubju li jisimgħu kont titkellmu bis-saħħa, bil-konfidenza, bil-qawalien fil-tnejn li intom. ċerti li ser tisperaw ħafna nies. Naf li ħadd minn kosti jirċievu l-komplimenti jekk ġew jirċievu bħala senċati nismajtkom. Imma grazzi immens tal-ħin illi tajtuna, ċerti li fil-qasam soċjali li ser tkun qed taħdmu fuq u ser niżgħu ħafna iktar minnkom fil-futur. Il-podcast ikompli, grazzi immens tal-li jena għattu magħna l-podcast bla mistħija, ħobbu xulxin u nikbru minn hemm. Grazzi ħafna. Ciao ciao.